Lebda i go trip mandu jimbarazza gvern sħiħ ek kiddikjara l-esponent ewlini laburista ġejsi Mikallef meta fuq Facebook attakka d-deċizjoni o xena tal-kummissarju tal films Johan Grek illi tajjar 9 miljon euro għal video ta' 10 minuti dan meta pajizna jinsaprisa lejn excessive deficit procedure u meta l-gvern sploda d-dejn publiku għal kważi 10 biljon euro. Jason Mikallef minnħat jow insista l-Kummissarju tal-Films mux il-Gvern u l-Gvern mux il-Kummissarju tal-Films.

li taħseb li tista' tagħmel il-ħin kollu li jfettillek biflus il-poplu mingħajr farka kontabilta mhux aċċettabbli stqarmi kallef u social media. Din is-saga kollha bdiet wara li din il-ġimgħa Times żvelat kif il-Gvern ta' nofs miljun euro biex qabad direttur barrani u tim ta' 130 persuna jipproduċu video qasira l mediterran Film Festival. Apparti il fatt li Johan issa spiċċa jirreċ ta' f'dan il-film, esperti fl-industrija jinsabu xukjati kif il-Kummissarju tal-Films isib l biex fi kliemum tid dan mal barranin fil fat atturi u producers li tkelmu mana għalulna illi dan il-video ma ofra ebda valur mizjut l serata tal-Mediterran Film Festival, ħlief illi kien pjattaforma li uħan Grek biex jerġa jippoppa mal-komiku David Williams, buħut mill-atturi mal-tin jiddikjeraw li Grek biddel lilu l-nifsu fċajta nazzjonali.